Meta il-qdusija ma tinħax bħala xi ħaġa li tista' sseħħ, nistgħu insibu ispirazzjoni minn ħaddieħor. Kultant inkunu nistgħu naraw minn għajnejn ħaddieħor dak li ma nkunux għadna lesti li naraw minn għajnejna stess. Iżda għandna noqogħdu attenti kif nagħżluhom l-għalliema u n-nies li jispirawna. Mod essenzjali ta' kif għandna nagħżlu l-għalliema spiritwali tagħna huwa dan: infittxu dawk li huma umli, li ma joqogħdux fin-nofs. Għax hemm spiritu divin, tfajjel divin li qed jistenna biex jitwielet fik u fija. Dan it-tfajjel bħal fi kliem Ġwanni l-Battista huwa hu li ġej warajja. Jiena anqas ma jistħoq li nħoll il-qafla tal-qorq tiegħu. F'dawn il-kliem naraw l-umiltà. L-umiltà ma ngħaddux mingħajrha, għax l-umiltà twitti t-triq sabiex ikollna gwida mhux biss minn dawk l-għalliema spiritwali li jkollhom ċertu qdusija, iżda mill-Ispirtu Qaddis ġo fina u lilin minna, l-akbar għalliem illi hemm.